Nizar I Mustafa Al-Gedi li bjanta 34 sena tressa l-qorti b'arrest akkużat quddiem il-Maġistrat Tonio Mikallef Trigona bil-qtil tal-eks mara tiegħu, l-avukat Margaret Mifsud ta' 32 sena minn Birkirkara. Bħarsa l-ħin kollu fajnejn il-ġenituri ta' Margaret Mifsud illi kienu preżenti fl-awla, Al-Gedi wieġeb illi mhuwiex ħati ta' l-erba' akkużi li nġibu kontra tiegħu. Bl-iktar akkuża serja tkun dik illi fil-lejl ta' bejn 18 u 19 ta' April illi għadda qatel lil Mifsud f'Baħar iċ-Ċaq. Għaddew 14 il-ġimgħa minn meta l-avukat Margaret Mifsud, om ta' żewġ tibniet, instabet mejta f'ċirkostanzi misterjużi f'Baħar iċ-Ċaq. Kienu 3 xhur sħaħ ta' investigazzjonijiet immexxija mill-Ispettur Keith Arno, il-kap tal-iskwadra tal-omiċidi. Wara li mill-awtopsja kien ħareġ li l-mara mietet b'attakk tal-qalb, aktar analiżi żvelat marka suspettuża fuq in-naħa t'isfel tas-sider il-mara illi tikkorrispondi ma' għafsa. L-investigaturi waslu għal konklużjoni illi xi ħadd żamm lill-mara kontra l-volontà tagħha billi poġġa r-kub tiegħu fuqha u żamma mafusa sakemm spiċċat bla nifs u mietet. Fil-qorti permezz tal-avukat difensur intalbet il-libertà proviżorja għalli skont l-avukat dan kien każ sfortunat u li Mifsud mietet mewta naturali. U qal l-qorti li l-awtopsja tikkonferma dan u allega illi l-prosekuzzjoni m'għandix każ għaliex l-unika xhud hija Mifsud illi hija mejta. Iżda l-Maġistrat Mikallef Trigona ma laqax it-talba għal libertà proviżorja u qal illi huwa prematur li wieħed jikkunsidra din il-ħaġa meta il-prosekuzzjoni iddikjarat ukoll illi għandha diversi xhieda xi tressaq. Fil-11 ta' Ġunju li għadda Al-Gedi tressa l-qorti akkużati li 27 ġurnata qabel ma nstabet mejta kien għeddet lil Mifsud bil-mewt. Fil-qorti ħareġ kif ir-raġel meta aggredija u saħansitra kien ipprova jifga bi spaga beda jgħidilha jew int jew it-tfal.